punt minnhom inti ġa qed taqbad bdejt tisma' l-M&M, però il-tir tiegħek kien li ssir futboler. Eżatt. Sewa. Imma mbagħad misierek jaqilak mit-tim Eżatt. u allura isa din il-ħolma u dejjem pattatek ħażin. ħafna, waqqat li l-konfidenza, ħafna, ġifieri kont immur l-iskola, ma f'daqqa waħda minn persuna vera l-allu jiena rispettat sidri l-barra, speċi ta' siċċajt. Kellek status. Kelli status, un bat l-iskola bdejt il-konfidenza bdejt tinżel, kwitajt, bdejt ninqata minn ma' kulħadd, bdejt nħoss li kulħadd qed jgħaddini. Tasib għaddejt minn depression jew. Għal kif għax il-fissament dak li jġiblek umbat, u għax umbat inti jekk dik il-ħaġa tkun trida daqsek li tkun ossessjonat bija, jekk xaħat ġi u ħadili di, qed tifhem, u ma nista' nagħmel xejn dwarha jien, qed tifhem dik il-ħaġa internament bażbrek u mbagħad iktar u iktar titfani ġo ġungla fejn kulħadd qiegħed joqtol biex ikun l-aħjar u qed nara kulħadd jgħaddini, qed immur nilgħab magħhom issa fil-ground u qed insofri magħhom. U meta tkun tmur id-dar kont speċa ir-relazzjoni tiegħek mal-ġenituri? Mbagħad ir-rabja, mbagħad minn hekk minn spiċċat mbagħad iktarar, qed tifhem għax mbagħad ma rridx żgur issa iktar, qed tifhem dawn l-affarijiet. Dawn l-affarijiet l-iskola. Ma rridx iktar tfajtni rebel mode level 100 hekk, qed tifhem x'għad ngħidlek li mbagħad hemmhekk u mbagħad fej ir-reb beda jidher attrajenti iktar meta x'ismu għax mbagħad kelli ċertu tip ta' rabja. U r-rep kien jħajjejnek testernalizza. U bdejt tisma' iktar rep? U mbagħad iktar u iktar u iktar kemm ikun aħrax, iktar jissodisfali l-rabja li kelli ġo fija, fehmt x'għed ngħidlek? Għax fih kont insib il-wens. Għalfejn taħseb ir-rep? Għax pereżempju għandek il-metal li huwa wkoll ribellus. Le, naħseb il-mod ta' kif jiena metal għandi rispett lejhom ġifieri bħal kull arti oħra, ma naf li hu salvaġġ hekk, imma qatt ma kelli dik il-ġibda lejh, issa ma nafx għal xiex, imma ma kienx xi ħaġa li qatt lek u ġibdek lejh. Eżatt, mbagħad għax jiena l-arti tal-kitba dejjem kienet toġobni, għax meta kont nismagħhom jirrepjaw, mort il-teknik u daw in-nies. Kont tismaw il-teknik intu kull? Ejja mara, mort il-teknik. Ma anka meta ġi Malta, ovvjament kont wiżżar biex niġi, imma kont nafsi. Inti ġibtu. Mela ovvja. Tir-rep kien jgħalli l-testosteronu meta nisimgħu ovvjament. 50 Cent. Word. 50 Cent u li kien persuna jekk tisma' Get Rich or Die Trying. Dak it-tip titlaq minn hemm les biex tagħti letteralment, ġifieri u jħossok isma' jiena hekk men, taf kif u tkun dak kont insibhom bħala dawk il-nies li jtun il-konfidenza lura. Qed tifhem x'għed ngħidlek li malli nismagħhom ngħid fimt x'għed ngħidlek jien dak. Fimt? U mbagħad fast forward. Mbagħad ovvjament iktar kemm bdejn nisimgħu fl-istess sekondarja kont nilbes bħalhom, ovvjament, kont l-unika persuna li fissatek fuq ir-rep u jiena li kelli dak iż-żmien naħseb xi ħaġa li ma tantx jiġifieri nissuġġeriha l-passjoni tiegħek bro, żomm għalik, ġifieri, jekk għandek passjoni. Għalfejn ta' dan il-parir? Għax ma jaqbillekx tidher hekk, ħanilek il-għala, għax iktar lok biex jaqbdu miegħek, għax jekk inti persuna taraħ li uffissat fuq xi ħaġa u tinsolenta ħielu, jiena ma immediate reaction jisek weġġajt li qalbi u ħanilek lem u jiena kont vera bniedem li allura spiċċajt kulħadd jaqbad miegħi fuq ir-rep u jew taf kif kienet l-injoranza ta' qabel. U dik kienet ċaġa dak iż-żmien kif dejna ngħidu t-tekno kien qiegħed għadu kemm qed jesplodi u kienu jaħsbu li huma. Dax sena qed ngħidu? 2009. Okay. 2008, 2009 u kienu qegħdin iħossuhom tajjeb li parties tekno qed jisplodu sa kulħadd qed imur u kulħadd iqaxxar nofs xahar u jolli l-oħra. Il-party people dejjem kienu iktar popolari, ġieli anke fi żmien. Ejja. U r-rap ma kienx daqshekk irrispettat. Ngħiduha kif inhi. Jiena meta bdejt mbagħad nipperformi, bdejt nirrealizza li meta nitla' fuq il-palku jkun hemm in-nies jaraw, nieshom qegħdin jaraw xi ħaġa li m'għandhomx idea x'qed jiġri ġifieri għadhom. U naħseb għadha naqra sal-lum il-biċċa tax-xogħol, ma improvjat ħafna, fimt?
U kont immur l-iskola hekk insomma u baddejt niġi buljat fuq hekk. Eventualment, imma x'għamlet li l-ħarġa, iktar kemm tagħmel li adversità, hekk insir men, ħa naraw minn ma jiġix irreppaw. Qed tifhem x'għed ngħidlek. U iktar mbagħad iktar bdejt niġi iktar passjonat u iktar irrid nagħmilha l-biċċa tax-xogħol, però qatt ma kelli f'moħħi ngħid għax il-ħaġa ma li tixha l-beat. Inti meta moħħok ma jkunx għadu ma li jitlaq il-beat. Min fej ħanibda? Min fej ħanibda? Min fej il-beat għaddej għalf widnek tisimgħu fast għax moħħok għadu ma ġiex intjun mal-timing u daw l-affarijiet allura jgħat fast ħafna lik, allura nibda daw kif jagħmluha. Mbagħad tibda tirrealizza li verament hija arti u verament fimt li kemm skillful u kemm hija diffiċli biex tagħmilha daqs kull forma ta' instrumenti ieħor li inti ħad tipprova jew whatever ħad tipprova tagħmel. Mbagħad li ġara fis-sekondarja, insomma, ir-rap ma tantx kif kien ngħidu m'għandux kellu rispett, kellu din il-ħaġa ta' jew din ħaġa naqra teddjanti. I mean jiena għalija jekk ħad tiġi tagħmilha quddiem il-biċċa xogħol inti ignorant, tifhem hemm l-ebda forma ta' mod ta' kif jien nista' nara kif. U dik l-istereotipa kienet tipprevali ħafna. Tal-yo-yo. Eżatt. Infatti jgħidu tal-yo-yo. Jena speċi ta' dawk affarijiet, li għad kon uħda bis-serjetà, allura jekk ma l-nisma' xaħda daj. U inti qed tisma' l-M&M, inti taf li daw mhux tal-yo-yo, inti qed tisma' l-M&M, qed jgħidlek jiena l-istorja ta' anke jgħidha pereżempju Criminal u qed jgħidlek l-istorja ta' kif seraq bank. U imma vera spjegata issa qed tara film f'moħħok. Kif ħadd tgħidli Kiku taf xet jagħmel dal-bniedem tal-ħalqek tirrispettaħ u tisma' u forsi tuħu gost u jekk ma tuħux gost, xorta taċċetta l-fatt li dan huwa persona brillanti spiex. Daqshekk. L-ewwel track x'kienet? L-ewwel track li qatt għamilt. Ifhimni, ara, il-biċċa xogħol ġrat hekk. L-ewwel waqt ħalt fil-klassi, insomma, biex nispjega l-istorja ta' kif ħalt fil-klassi u jiena sibt il-ħabib tiegħi il-Bon hawnhekk u ntfajt bil-qeda ħdejh fit-technical design. U jiena kont diġà bil-fissa minn ġo moħħi u għetlu u kon naf li jħobb il-mużika, xu Metalhead kien. Bon kien Metalhead, Mela. Il-Bon kien Metalhead, ġifieri li kellu xaru twila sa' hekk. Mela. U għetlu insomma inti tisma' rap u għalli wada qed tifhem u da kif jisma' rap jien. Qed naraħ taf kif jien kien minn għalija li daw ir-rockers. Intom li aħna l-antitesi ta' dak li jħobbu. Eżatt. Għalli jisma l-artisti, insomma, u beda jisemmi l-artisti, u daqshekk bat miegħu. Ma min għandi min nitkellem jien fuq da s-suġġett. Irrid insib xi ħadd ma' min ħa noħroġ dak li għandi, fimta, għax vera diffiċli dak iż-żmien biex issib nies li jħobbu dak li nagħmlu aħna. U mbagħad bdejt insomma nitkellem miegħu u beda jinteressa, u mbagħad beda li nagħmel il-mużika. U kien beda ħajprova ħajsemma li xi mużika li jagħmel. U mbagħad kif konna qegħdin fl-istess lezzjoni kien hemm drinu u meta konti letteralment qed nitkellem mal-Bon nisma' xagħti beatbox hemm warajja f'daqqa waħda. Tifhem jiġifieri steqsu film hu. L-univers qed jaqgħad. Dak it-tip qed nitkellem ma' da fuq ir-rep. Daqqa waħda nisma' l-beatbox minn warajja, fimt qed ngħidlek dordek u nara l-drinu. Qedlu x'għamilt bro inti. ħaġa għandi pjaċir, Claudien, da. Għetlu għamil beatbox u għetlu urini kif xed tagħmel u hekk. Ma li rajtlu li għetlu bro għandek talent. Ħallin ovvjament nħeġġeġ. Xekket jekk tħeġġeġ. In-nies, qed tifhem x'għed ngħidlek. U kien jara l-ħuħ, insomma x'ħuħ kien jagħmel il-mużika, kien jagħmel beats ukoll, ħuħ Gianluca. U kien jinteressa ruħu, għax din u kull jagħmel ħuħ kien jinteressa ruħu, kien nisma' nipprova nagħmilha din il-biċċa tax-xogħol. U da bdejt nipprova u f'da qed l-orajt ħaniltaqgħu darba. U jiena ħanġib xi ħaġa li ktibt u inti tibbeatboxjali ħalli jiena nkun nista' nitfa' dak li ktibt fuq il-beat tiegħek. Mort xtrajt ktib mill-library għaw aħmar kien u bdejt nikteb u ħallin kien nkun lesta l-ġurnata ħaniltaqgħu wara l-ġim. U bdejna, insomma, u beda, ma kienx ħażin, ovvjament, għadu kif jibda, imma jiena mult biex niprofa nagħmilha disaster. Kont ħażin ġifieri, dak it-tip anke biex bdejt niprofa ngħid imma
U tibda mbagħad, fimt li għal-madof issa nerġa' mmur id-dar. Tlaqna u nerġa' nipprova u nibqa' nipprova, tifhem sakemm fl-aħħar mill-aħħar jirnexxieli nagħmlu dar iskil. Lim kienet l-ewwel song li tajt, okay, din song. Din Lesti għal-ġlied, Lesti għal-ġlied kienet, mela, ma jen dispiegaw, għax inti dik lesti għal-ġlied kont għand miltant il-Gilsin, Għand Gilsin. Mela, jiena kont bażikament mbagħad et John Fejmur jirrekordja ħallina nkunna għax l-ewwel għamilna bdejna nagħmlu daw id-diski. U daw id-diski ovvjament ma kienux ta' kwalità għax konna nirrekordjawhom fuq mic ta' €3 u ovvjament speċjali il-vuċi u daw l-affarijiet kienu joħorġu tal-juma. Bat iddeċidejna ħanamlu waħda suret in-nies sew u bat li l isma' fejn mur tirrekordja anti. Sa dak il-punt jien għaddi ma nafekx. Le. Just bat li out of the blue. Batlek. Eżatt, u batlek out of the blue, għetlek isma, niftakrek kontrajtek fil-deltalogija, insomma, u għamenna eye contact, għax konna għedin emmek fil-situazzjoni. Dikin ġara dakinhar. Abdujatu, eżatt. U xismu, u batlek dal-messaċ, u inti batli Gilsin, u bat li n-numru tijaw u fej għandim mur. Biex inkunċar, l-album da tal-Luċija Samuel, li kien ismu Ster bil-bandi tal-Mosta, dak mux għand Gilsin rekordjajtu. Le, dak konna rekordjajni jienu Filip Zammit ġo Garax, konna nejxu ġo Garax, il-lok kien barmil, konna mbat nabdu ġo Borza konna l-muħ skip, darba minnom il-pulizija qabdu lil-Filip jarmil ħara ġo skip u kienu waħlu na multa l-axħar ftit flus li kellna tal-album, kienet avventura bħal dik. Imma mbagħad eventwalment jienu Dave kien iltaqa' ma' Gilsin waqt il-Johann Strauss School of Music. Mbagħad it-tnejn waqfu jmorru l-Johann Strauss u baqgħu jirrepjaw u Dave taf kif inhu. Tipo, bro, titiltaqa' ma' da. U mortu l-tqajt miegħu da Gilsin u sirna best friends għax u għanna kien easy going, għob ħafna. Tipo, kien ħafna sar minni, niftakar kien nasib anka xi 10 snin sar minni Gilsin. Imma kellu l-istess fascinazzjoni bil-hip-hop u biex kien l-ewwel hip-hop producer Malta niftakar li kellu is-sampler per eżempju u kien jaf jużah. U kellu studio tajjeb. Kien tajjeb jiġifieri nefa' il-flus dak l-istudio. U kien ġo l-iktar location li ma tistennix ġewwa Malta. Ma kon nidħol il-Marsa. Il-Marsa u Simpson Street. Ghetto dak it-tip insomma. Insomma, u konna naqbdu tal-linja jena u drinu, morru emmek u namlu l-eżempju l-esti għal-ġliet, marret tajjeb ħafna mal-ewel, mal-itfajni. Bdejna naraw 500 views, bro. Samawna 500 darba. Da xet jiġri. Għal dak iż-żmien kienet xi ħaġa kbira fit-2010, 2011. U hija xi ħaġa kbira. Aħna llum il-ġurnata ma napprezzawx. Speċjal min jaf kemm jeżistew bands li daqqew diski li ħadd ma samaħu 500 darba. Imma l-internet tista' tasal għal dak lan. Imma żgur li hemm ħafna bands probabbli jista' jkun tajbin ukoll li ħadd qatt ma samaħhom. U YouTube kien xi ħaġa da. Illum għandha 69,836 views. Lesti ġlied? Sib il-chorus. Eżatt, il-Marmalja insomma, x'kon sejt. Jiena u Drinu konna għadna dal-grupp. Il-Marmalja kontu intu Drinu u intu Drinu Bon? Jiena u Drinu il-Marmalja. Ok. Mela, tlaqna?